Il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u s-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo żar l-uffiċċji tal-Awtorità għat-Teknoloġija u l-Informatika għall-Mita li għadhom kemm saħħew il-faċilitajiet tagħhom b'investiment ta' madwar €1,000,000. Waqt iż-żjara tiegħu il-Prim Ministru nnota kif il-Mita żiedet il-faċilitajiet tagħha bi spazju modern għal monitoraġġ u l-ħarsien kontinwu tas-sigurtà tal-infrastruttura diġitali tal-Gvern kif ukoll il-ħarsien tad-data. Dan il-proġett sar f'madwar 9 xhur skont l-aqwa livelli stabbiliti fl-industrija u ssaħħaħ l-operat tas-sigurtà diġitali fil-Mita biex bekk tiġi assigurata l-aqwa protezzjoni għas-sistemi informatiċi tal-Gvern. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Mita Tony Sultana rrikonoxxa li l-investiment dirett f'dawn il-faċilitajiet ifisser li l-infrastruttura diġitali tal-Gvern qiegħda tipproteġi lin-nazzjon tagħha minn kull forma ta' attakki virtwali. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li jinsab sodisfatt bil-livell ta' professjonalità li l-Mita topera bih filwaqt li s-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo qal li l-ftuħ ta' ċentru għas-sigurtà virtwali jimmarka pass ieħor importanti fil-viżjoni tal-Gvern fil-qasam diġitali.